Wara l-kap tal-Oppożizzjoni nhar il-Ħadd, it-tnejn kien imiss lil Beppe Fenekadami li jaħrab il-mistoqsijiet dwar l-iskandlu tal-Palazz ta' Beppe. Aktar Beppe Fenekadami se tirranġa l-legaltajiet li għandek fil-pulu Ma naħsibx l-ewwel post biex tagħmel l-intervista. se tkun qed tirranġahom l-legaltajiet. Saldek Dr. Simon Busuttil biex tarfa' r-responsabbiltà u titlaq il-gwerra. Lil-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista konna qed nistennew ħdieħel għall-programm la darba mhux isejjaħ il-ġurnalisti u la ma weġibniex u dieħel stennejnih joħroġ fejn din id-darba ridna nistaqsuh għaliex mhux qed jilqa' l-isfida li joqgħod għal tax audit. Iżda reġa' kien kollu għal xejn. Dr. Fenekadami, meta se tilqa' l-isfida u toqgħod għal Ara ma tax teħx audit? karozza.